Taw risposta ser jiġi mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonello Bala jisselmilkom jagħtikom merħba l-11 episodju mis-sensiela Botta u Risposta fejn matulu il-lejla ser nitkellmu fuq żewġ logħbiet importanti ħafna li ser ikollna nhar il-ħadd li ġej li huma Liverpool kontra Manchester City mill-Premier League Ingliża kif ukoll ħanitfgħu naqra ħarsitna fuq il-klassiko bejn Real Madrid u Barcellona li ser ikollna minn ġewwa La Liga. Għal dan il-għanni il-lejla fuq il-panel għanna kif għedin taraw 3 rappresentanti mill-3 supporter clubs lokali li huma fuq il-naħa ta' fuq il-lemin Jason Degwara mill-Official Liverpool Supporters Club Malta, fuq il-naħa t-tisfel fuq il-xalluk għanna l-Kenneth Caruana, segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta, fil-waqt illi fil-naħa t-tisfel fuq il-lemin għanna l-Andrew Borch li huwa rappresentant ta' Real Madrid Supporters Club Malta li ġa nista' nixtieq ringrazzja tal-lejla oġobhom jinaqdu magħna. Passoltu nfakrukom li jekk għandkom xi kumment, xi domanda x'tistaqsu lill-membri tal-panel tagħna fuq dak kollu li l-lejla qegħdin niddiskutu hemm is-sezzjoni tal-kummenti miftuħa u nħeġġukom x'ukoll tinteraġixxu magħna is-segwaċi ta' magħna fuq il-programm Botta u Risposta tal-lejla intom appuntu is-segwaċi tal-Kamra Sportiva, parentesi żgħira forsi leħni jinstema naqra baxx naħseb għadu qed jirkupra naqra mill-battikata li kelli l-bieraħ dika, però hija parentesi ta' Antonello s-supporter ovvjament hawnhekk qegħdin iktar fuq ħanejdu hekk l-aspett ġurnalistiku tal-paġna u ovvjament irridu naqdu dmirna kif inhu sewwa u xira. Ftit tal-ħin wkoll kellna xi logħbiet mill-UEFA Europa League li għadhom kemm intemmew nagħtu wkoll ħarsa lejn ir-riżultati illi kellna fejn fost oħrajn spikkat ir-rebħa ta' 1-0 illi Arsenal kisbu għand Bodo Glimt li wkoll permezz tal-gowl ta' soltu Bukayo Saka il-Gunners komplew saħħu f'posthom f'rasa klassifika ta' Grupp A. Roma min-naħa l-oħra ma marrux iżjed minn drota 1-1 kontra Real Betis u dan ifisser illi t-tim ta' Jose Mourinho qiegħed jirriskja serjament illi jekk speċjalment Ludo Goretz tirbaħ il-lejla mal-Helsinki qed jirriskja li wkoll iċ-ċansijiet tiegħu li kwalifika t-tieni round tal-Europa League jinżlu u effettivament il-ġallorossi ikunu fil-periklu li jerġgħu jaqgħu fil-Conference League. Fil-UEFA Europa League sa dan it-tant fost ir-riżultati li wkoll qed inrukom fil-grafika tispikka r-rebħa kbira ta' Fiorentina fuq Heart of Midlothian 5-1 il-vjola li jekk ukoll nistgħu ngħidu hekk jinsabu verament viċin li jikkwalifikaw għal playoffs ta' dina it-tazza. Riżultati oħra ta' nota għandna rebħa tal-Apollon Limassol fuq Lejza tal-Kmar u il-drota 3-3 bejn Slovan u FC Basel. Parentesi oħra żgħira iżda importanti fejn tidħol it-tazza UEFA Europa League it-3-3 bejn l-Union Saint-Gilloise u il-Braga li fost l-oħrajn rajna lill-plejer internazzjonali Malti Teddy Tewma jilgħab il-logħba kollha u jagħti l-assist tal-gowl tal-momentanju 3-2 fit-tieni taqsima għal daqstant ukoll wirja tajba min-naħa tal-plejer internazzjonali Malti hemmhekk ukoll. U laqgħet nitkellmu fuq it-tazzi Ewropej qabel ma nibdew nitkellmu naqra fuq il-programmi tal-tmiem il-ġimgħa li ġej, ħanatu naqra ħarsa mal-mistednin tagħna tal-panel lejn il-logħbiet li kien hemm bejn tlieta
u l-bieraħ fil-UEFA Champions League fejn rajna Real Madrid u Manchester City li minkejja draw li ġabu xorta waħda ikkwalifikaw tista' tgħid għat-tieni round u Liverpool illi għamlu pass importanti l-bieraħ b'rebħa kbira hemmhekk ta' 7-1 ġewwa Glasgow illi prattikament issa Jason ħanibda bik hemm verament ftit punti iżommukom il-kwalifikazzjoni għat-tieni round Jason merħba fil-Kamra Sportiva ħanisma' naqra tiegħek fuq il-logħba tal-bieraħ. L-ewwel ħaġa nirringrazzjak tal-istedin Antonello u nsellem kemm il-panel kollu u anke dawk kollha li qegħdin jarawna u jsegwuna l-lejla. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd. Rigward il-logħba tal-bieraħ Antonello jiena naħseb kienet logħba ta' żewġ uċuħ. Rajna l-ewwel ħaf li fejn it-tim ta' Liverpool kien xi ftit wisq medjokri. Anke bit-tibdilu li kien hemm bejn il-logħba ta' nhar il-ħadd u l-bieraħ. Nemmen illi t-telfa Arsenal ma emotivament ħalliet anke l-impatt tagħha għax dana li titlef logħba bħal dik qatt mi sabiħa. Però nemmen illi fit-tieni ħaf kif Klopp ix-xejk jaftit it-tim bl-introduzzjoni fejn għamel sostituzzjoni tripla ta' Thiago, Salah u Robertson, allura hemmhekk it-tim ħad dimensjonijiet differenti, rajna l-Salah insolitament jidħol bħala punta ċentrali u Salah li fir-Real tal-bieraħ kiser rekord ta' l-iktar hat-trick veloċi fiċ-Champions League ta' 6 minuti u 12 sekonda u anke issa huwa l-iktar plejer il qatt skurja ma' tim Ingliż wieħed fl-istorja taċ-Champions League meta issa għandu 38 gowl. Meta qabel ir-rekord kien f'idea Aguero u Drogba li kienu qegħdin fl-ewwel post b'36 gowl jiġifieri bil-hat-trick li jagħmel il-bieraħ Salah kiser żewġ records. Iktar minn hekk però Antonello naħseb illi qed joħroġ iktar il-fatt illi it-tim qed jissettja għas-sistema ġdida li qed juża Jurgen Klopp li qabad juża issa minn mar-Rangers bażikament il-ġimgħa l-oħra din hija t-tielet logħba li Liverpool labu bis-sistema tal 4-2-3-1 li jkollok 3 players wara l-striker jiena nemmen illi irid ikollok żewġ midfielders b'saħħithom ħafna. Nispera li Henderson dik it-tip ta' logħba tul ta' żmien ħajkun jista' jiflaħ. Nemmen li Fabinho jiflaħha għax Fabinho madu fl-aqwa tiegħu, però issa Henderson ovvjament qed jikber. Però jidher li l-bieraħ speċjalment fit-tieni ħaf x'kien daħlu il-players sta' tgħid regolari tat-tim għamlu xalata skurjaw fix xirriedu. U Liverpool huma punt bis-silbot issa mill-kwalifikazzjoni ġifieri jekk il-logħba li jmiss kontra l-Ajax li ħad tkun logħba diffiċli ħafna meta wieħed iqis li rridu nilagħbu away magħhom. Jirna xinna neħdu punt minn allura hemmhekk ikun hemm il-kwalifikazzjoni awtomatika għal post mal-aħħar 16 kalla jrid. Eżattament, fil-grupp tagħkom ukoll hemm Napoli u appuntu Ajax iżda Napoli qed narhom wisq unreachable jiena. L-Ingliżi għandhom dik l-espressjoni scoring for fun, anki jekk issa irridu jiġu jżurukom fl-aħħar logħba biss qed nara naqra jibsa biex. Li hemm interessanti Antonello u hemm diskussjoni kbira fuqha u qed nipprova nsegwi anke ftit il-medja Taljani hija l-fatt li Napoli dis-sena jekk wieħed joqgħod jara u janalizza u naf li inti bħala ġurnalist u anke segwaċi tal-futbol Taljan, kulħadd kien qed jgħid isma' Napoli neħħew il-Koulibaly, neħħew l-Insigne, daw issa ħajarmaw tim ġdid, prattikament ħajkunu barra mit-tiġrija. Illum jekk wieħed jara ġifieri jekk inti tonfoq bil-għaqal mhux kemm tonfoq fis-suq tat trasferimenti, imma naħseb kemm jirnexxielek tażekka il-plejers il-ġusti għas-sistema tal-logħba tiegħek. Jiġifieri jien naħseb li Spalletti ħadem bil-għaqal ħafna fis-sajf, ġab plejers illi ftit li xejn għandhom ismijiet, però li huma plejers kbar. Jiġifieri hemm dak il-Ġorġjan mal-linja inkredibbli l-work rate tiegħu, għandek ir-Raspadori qiegħed top. Ara laqqas nazzarda. U anki Koulibaly ġi replace tajjeb.
Eżatt. Laqqas nazzarda. Saħtu ħafna. Laqqas nazzarda nsemmi ismijiet jiena xi Napoli tant qed jilagħbu bħala tim illi anke meta jkun hemm il-plejers riservi li jidħlu, it-tim qed jibqa' jiffunzjona. Ġifieri pereżempju kellek 4 logħbiet, 5 logħbiet fejn Osimhen kien imweġġa'. Issa Osimhen għan-Napoli speċjalment bħalissa ġie punt ta' riferiment. Però tant qed jilagħbu bħala tim in-Napoli li plejer bħal Osimhen mhux se ngħidlek ma jinħastax inkun qed imma fir-realtà qed ikunu kapaċi li jirreplacjaw bil-għaqal. Meta inti qed tgħid irbaħ il-Ajax 6-1 away u 4-2 home, jiġifieri dawn f'7 ijiem lill-Ajax tawhom 10 ta' mhux ċajta. Daw il-Ajax tawhom 10. Jiġifieri dik hija s-saħħa. Il-Liverpool fl-ewwel ħaf li kieku daħlu 5-6 b'xejn minn fuq. Ħadd ma kien jgħid xejn. Antonella tant labu futbol tajjeb u futbol sabiħ. Is-sorrejt li Liverpool kienu ħsiena. Però tant labu futbol sabiħ u spettakolari, daħlu 4-5 b'xejn, ħadd ma kien jgħid xejn dakinhar. Dik ir-realtà hawn. Min-naħa l-oħra morru ġurnata lura, morru l-bitta 3 kienet Copenhagen xejn, Manchester City xejn, merħba lura fil-kamra sportiva, draw illi prattikament serva biex tikkwalifikaw iżda mhux biex tirbħu l-grupp. L-ewwel grazzi lilek tal-istedina u merħba wkoll lill-telespettaturi. Ara, ifhimni, aħna ħriġna biex nirbħu. Jiġifieri l-intenzjoni kienet illi s-City nippruvaw nirbħu, però ġara minn kollox fl-ewwel ħaf. Kellna gowl imħassar, ma nafx ġustifikabbli, kellna penalti li fallejni it-tort tagħna u kellna tkeċċija li kienet ġusta, ġifieri m'hemmx dibattitu fuqha, kienet karta ħamra u però għavonna konna baxra minn nies, provajna xorta noħolqu dawk iċ-chances. Possess kellna xorta 70%. Ma tant stajna nattakkaw bis-saħħa, kellna xi plejers neqsin u anki mistrieħa, anki ħabba l-logħba li ġejja kontra l-Liverpool. Ġibna draw. Maħniex kuntenti xejn li bidro, però ċirkostanzi waslu l-isma' isek bidru aħjar mill-li telfa, ġetna tajba wkoll li Dortmund ġew draw min-naħa tagħhom. Allura jekk issa nitilfu ma' Dortmund, aħna away xorta qegħdin l-ewwel punt, tifhem. Jiġifieri ċansi xorta huma kbar illi. Le fatt qegħdin Dortmund 10, anzi City 10, Manchester huma. Dortmund 7, Sevilla u Copenhagen 2. Jiġifieri bidru biex ngħidu hekk xorta ħadelfu l-grupp qed tifhem, jiġifieri bidru ma' Dortmund. Iċ-ċansi xorta huma li l-grupp nirbħuh. Issa ovvjament l-ewwel u t-tieni post. L-ewwel post dejjem aħjar għax fl-aħħar 16 hemm ċans issib tim forsi ħarira inqas qawmi biex ngħidulu hekk, ħalla jkollok ċans iktar bħala probabilità li tgħaddi għal mal-aħħar 8. Tista' ssib xorta timiet ibsin jekk istiltaqa' mal-Inter pereżempju. Jiġri xorta hemm timiet b'saħħithom u finalment biex tasal finali tiltaqa' ma' dawn it-timiet b'saħħithom. Importanti ma' weġġaħat l-aħħar logħba wkoll. Għandna xi plejers nieqsin bħal Walker, Stones, però l-aħħar logħba ma' weġġaħat nisu. U tajjeb iktar ma jkollok squadra kbira għax issa ġejjin 3 logħbiet fil-ġimgħa kull darba. Ġifieri finalment isek tikkuntenta bid-draw. Nerġa' ngħid, bi 3 punti konna nkunu ġewwa żgur u moħħna mistrieħa mill-ewwel post. Issa tfadlilna ftit naqtfu u nippruvaw l-aħħar żewġ logħbiet minn ġibu l-punti bżonn jużi sabiex nirbħu l-grupp. Andrew, insanimlek li ukoll u merħba lura fil-programm Botta u Risposta, intom min-naħa l-oħra salvajtu punt fil-95 minuta u l-gol ta' Rudiger kien biżżejjed biex anki intom tagħmlu il-passaġġ għall-aħħar 16. Il-kummenti tiegħek. Hija interessanti kienet għax dal-aħħar sentejn issa s-sena u ftit kemm ilu li reġa' daħal Ancelotti. Ir-Real qatt ma jagħtaw qalbhom ma' is-sitwazzjoni tas-sena l-oħra kif dejjem kienu jaqilgħu gowl b'xi mod minn x'imkien anki jekk tgħid għandek 99% ċans li mhux ħajgħaddu
u b'xi mod jgħaddu. Fil-fatt l-ESPN għamlu żball għax bdew jagħtu il-wins, id-draws u l-losses tar-Real das-season u għadhom ma tilfux u għamlu l-losses 1 għax kienu preparati li tilfu kontra Shakhtar. Ma tibqa' waħda Rudiger għalkemm miskin weġġa nofs wiċċu skorja l-gowl u b'xi mod ħadna draw. Qegħdin komdi fil-grupp tagħna. Kienet wirja diffiċli għandna l-Courtois li kien apparti Benzema l-aħjar plejer tagħna s-sena l-oħra, speċjalment fil-final kontra Liverpool naħseb Jason ikun jaf u anki Manchester City kien l-aqwa plejer tagħna apparti Benz. Imma Lunin ġifieri substitute keeper qed jilgħab tajjeb ukoll u għalkemm dal-aħħar u dis-sena in partikolari qed naqilgħu iktar goals s'issa compared mas-sena l-oħra qed niskorjaw regolari kemm meta jkollna Benzema imweġġa u kemm meta jkunu fuq il-pitch. Ġifieri għandna players li żviluppaw ħafna mis-sena l-oħra, Vinicius baqa' jimprovja, Rodrigo speċjalment dis-sena qed jagħti wirjiet tajbin fuq quddiem, Valverde m'hemmx kliem kif taqbad tiskrivih, naħseb huwa player underrated immens, mhux imsemmi biżejjed. Ġifieri għandna skwadra bilanċjata, esperjenza, żgħażagħ imma żgħażagħ li għandhom esperjenza wkoll. Bilanċ sew. Tajb ukoll li infakrukom li sakemm ukoll qegħdin nitkellmu u jekk jidħol xi aġġornament minn xi logħbiet prinċipali li għandna fl-Europa League u fil-Conference League aħna wkoll se nitellawhomkom il-logħbiet li llejla qegħdin nagħtu naqra iżjed każ huma Manchester United Omonia Nikozija u Lazio Sturm Graz mill-UEFA Europa League u bħalma rajtu fil-Conference League il-West Ham fetħu l-iskor kontra l-Anderlecht. Xaġa wkoll nixtieq ngħidulkom hija li l-reazzjoni ta' Rangers Liverpool min-naħa tal-YouTuber tagħna Kopajt Chris għadha fis-sitta tistgħu tarawha wkoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għaldaqstant idħlu hemmhekk ukoll. Għandu ħanibqa' naqra miegħek però reġgħet magħna waħda mill-iktar logħbiet mistennija fil-kalendarju ta' ħafna dilettanti tal-futbol, ċoe il-klassiko. Hemm l-inċentiva din id-darba li min jirbaħ jitla waħdu f'ras il-klassifika hekk kif sew intom kif ukoll it-tim tal-Barcellona attwalment tinsabu b'22 punt kull wieħed. Min taħseb se jibda din l-isfida bħala l-favorit fil-fema tiegħek? Diffiċli ħafna. Anke minħabba l-kwistjoni ta' injuries li għandhom il-Barsa, il-logħba li kellhom il-bieraħ pjuttost diffiċli. L-injuries li għandna aħna ġifieri Courtois għadhom mhuwiex ċerti u x ħajjilab jew le. Benzema minħabba li għamel kważi 3 ġimgħat barra meta daħal jilab dal-aħħar ġimgħatej tiref ħafna chances li maħniex imdorrin naraw dik is-sitwazzjoni. Il-Barsa naħa l-oħra għandhom ħafna mis-center backs tagħhom id-difiża Araujo barra, Koundé jista' jkun jerġa' jidħol issa, imma l-bieraħ pereżempju lagħbu Pique u Eric Garcia. Li Pique fil-fema tiegħi opinjoni biss anke tara l-logħba tal-bieraħ, żmienu l-aqwa tiegħu għadda fuq li għadda. U Eric Garcia donnu ġieli jilgħab tajjeb u ġieli ma impressjonax. Ħalli għalli għadu żgħar forsi għandu potenzjal improvja, veru. Ġifieri issa jew tmur tkun tajba l-Barsa minħabba li l-bieraħ rridu jirbħu ma rnexxilhomx u issa qegħdin friskju li jerġgħu jispiċċaw fil-Europa League u joħorġu bi green ta' Sunday il-ħadd li ġej. Irridu niftakru wkoll li f'Marzu huma rebħulna ġo darna. Hemm statistika li kull sena li rebħu Champions League ir-Real l-aħħar 5 drabi dejjem tilfu f'darhom kontra l-Barcellona u il-ħadd li ġej ħanilagħbu f'darna ġifieri ma nafx innemmen naqaf dal-affarijiet. Tpartata telfa fil-klassiko ġo darkom suċċess ħar fil-Champions League? Minħabba l-league diffiċli, imma minħabba l-league jekk titlef nhar il-ħadd ma jfissirx li jekk nitilfu nhar il-ħadd ħanitilfu l-league għax qed baqa' ħafna. Ta' fent ġifieri at this point in time fis-situazzjoni li qegħdin 3 punti li kull ma ħajkun hemm differenza anke jekk nitilfu
li tgħid li isma' itilfu Sunday u Mejju li ġej żgur tieħdu number 15 ngħidlek iva. Worth it għax nemmen li jekk nitilfu Sunday nirkupraw il-punti b'xi mod li sa Mejju għax da season speċjalment minħabba l-World Cup twil immens, ġifieri qisna għandna żewġ seasons jista' jkun għandek team, pereżempju jekk ħansemmi l-Arsenal li bħalissa sejrin tajjeb ħafna, jista' jkun sejrin tajjeb ħafna s'issa, ħajġu lura mill-World Cup u ħajkunu team kompletament differenti li jkun qed imur ħażin ħafna jispiċċaw ishom qed jilagħbu bħal United ħaniedu. Pereżempju, minħabba li għandhom ishom żewġ pre-seasons ħajkollhom. Infatti, konna qed insemmu l-kopa Chris u batilna messaġġ fejn qed jgħidilna li minħabba Courtois għamilt mill-aħħar ta' Mejju sal-bidu ta' wissu ma ngħidx kelma fuq il-futbol. X'ismu l-kopa Chris? Li nsellmulu minn hawnhekk ukoll nirringrazzjaw ta' kontribut li tagħti fuq il-paġna. Min jixtieq jirrispondih bejnietkom Andrew Jason. Courtois, I mean, is-sena li għaddiet kien immens, ġifieri kulħadd isemmi Benzema, però kien unbelievable l-lob li kien għamel, speċjalment fil-final, ġifieri li kieku ma kienx hemm ma konniex nirfu l-final, full stop, saves li għamel, mhumiex tipo 9 out of 10 times mhux ħajkunu daħlu mhux ħajkunu ħajġu safe. Imma insomma dak li huwa Courtois u dis-sena sfortunatament jew minħabba l-istrapazz li jkunu kollhom wara season twil. Palissa qed naraw Liverpool reġgħu b'ħafna injuries. Ovvjament mhux it-tort tagħhom jekk dawk labu kull logħba possibbli s-sena l-oħra. Anki jekk jieħdu break il-players ħajkun hemm punt fejn il-ġisem ma jiflaħx iktar. Allura tbagħti b'dak il-mod. U fil-fatt Benzema u Courtois li kienu l-aħjar players tagħna s-sena l-oħra batew sissa b'inqa' injuries fil-bidu tal-istadun. Ma nafx Jason jekk trid Rigward Courtois ma tantx hemm wieħed wisq xi jgħid, jiġifieri Courtois vera s-sena l-oħra kellu season kbir, però Courtois mhux is-season ieħor, jiġifieri nara Courtois ilu fix-xena issa għal dawn l-aħħar 7-8 snin. Meta kelli Ingilterra, Courtois kulħadd jaf x'sarraf. Jiġifieri Courtois telaq minn ma' Chelsea għax kellu problema speċjalment ħabba l-familja tiegħu ridet timmuvja ġewwa Spanja. Ma Courtois kulħadd jaf li huwa goaler kbir. Jiġifieri jien hekk ikolli insemmi 3 ismijiet ta' goalers li huma goalers fenomenali. Courtois żgur huwa wieħed li jidħol minn dawk it-tlieta. Ovvjament fil-final ta' Champions League kien outstanding bis-saves li ġab wieħed wara wieħed. Jiena nkun onesti jiena li t-tifel x'kemm beda jilqada ballun wara ballun, prattikament qed l-Usmani din miktuba li l-Liverpool ma jistgħux jieħdu għal it-tazza u fil-fatt ġara li ġara. Għax ir-Real tellaw ballun u naħseb Andrew jaqbel miegħi ġie l-gowl labu Ancelotti magħruf għaliha. Sistema ta' futbol li l-Liverpool ma rnexxielhom qatt jitlu wara d-difiża tagħhom fejn il-Liverpool is-soltu speċjalment is-sena l-oħra dik kienet il-forte tagħhom li jiġu d-difiża jibbitjawha bl-iktar mod faċli u Courtois b'dik il-forma u r-Real Madrid tippostjat b'dak il-mod kienet biex ma ngħidx impossibbli imma kienet kważi impossibbli li l-Liverpool jieħdu xi ħaġa minna dik it-tazza. Imma Courtois kien tal-aġeb u jiġri m'hemmx kelma oħra jekk ikolli nsemmi plejer wieħed fil-final li ħaqqu jaqbad it-tazza u joħodha miegħu id-dar fuq tmur ġo klabb ta' Madrid bla dubju kien Courtois dik il-verità. Niġu issa għall-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej bejn Liverpool u Manchester City. Iż-żewġ timijiet iridu rebħa għal diversi raġunijiet. Biss min taħsbu li fil-verità għandu l-aktar bżonn li 3 punti minn din l-isfida. Darba ħanibdew b'Kennet għax rajtu naqwiet ħallu wkoll intuħ iċ-ċans jgħid u ma tinsab Jason wara. Naħseb li l-Liverpool iktar li għandhom bżonn punti għax qegħdin allura mhux ħażin, jiġifieri jekk hemm tim li għandu bżonn il-punti huwa bla dubju l-Liverpool. Ovvjament is-City għandna bżonn il-punti sabiex inżommu il-pass mal-Arsenal. Bħalissa forsi aħna qegħdin is-City favoriti.
għax qegħdin nilagħbu futbol sabiħ, qed niskurjaw 4-5-6 ġifieri nsa l-aħħar logħba mal-Copenhagen. Skurjajna gols mhux ħażin. Però f'Anfield dejjem diffiċli, logħba dejjem dal-aħħar snin, ġifieri tal-aħħar 10 snin, 15-il sena, innexxilna nilqu darba biss, Anfield ġifieri avolja jkollna tim tajjeb u avolja jkunu favoriti fuq il-karta, l-iktar draw u telfa, ġifieri hija logħba diffiċli, logħba bi-storja li għadna ma nafux se jiġri, jifhem. Ovvjament għadhom kif taw seba' l-Liverpool ukoll, jisom b'xi mod il-moral forsi għala xi ftit minn mal-Arsenal, għandha tkun logħba miftuħa, jista' jkun tkun logħba wkoll li jsiru ħafna gols għax iż-żewġ timijiet quddiem għandhom is-saħħa biex ngħidu hekk, però jista' jkun ukoll tispiċċa xejn b'xejn, jiġifieri b'xi mod jannulla bejn xulxin, jiġifieri ma tkunx xi sorpriża daqshekk illi iż-żewġ timijiet joqogħdu attenti. Logħba diffiċli. Jason, il-kummenti tiegħek? Jiena naqbel kompletament ma li qed jgħid il-kollega tiegħi, ġifieri ismani hija logħba jiena nemmen li logħbiet bħal dawn ikunu logħbiet ibbażati ħafna fuq episodji. Meta għandek żewġ coaches bravissimi tattikament, dixxiplinati ħafna bl-impostazzjoni tat-tim, kollox ikollu jorbot fuq dawn l-imbilkien episodji, ġifieri jien naf. Per eżempju, dil-ġimgħa City tkeċċilhom plejer kmieni fil-partita. Jien naf ikollok xi inġeri ta' xi plejer wieħed mill-key players ta' xi tim minnhom. Żgur u bla dubju, Antonello, lil Liverpool ħajkun hemm il-pressjoni għat 3 punti. Number 1 il-Liverpool f'dan l-aħħar snin draw illi jiġġieldu kważi għal kull unur illi kien hemm disponibbli. Number 2, ovvjament ħajkunu qed jilagħbuhom allura l-atmosfera ta' Anfield tibqa' dejjem l-atmosfera ta' Anfield, jien esperjenzajta din il-logħba meta l-Liverpool rebħu 4-3. Esperjenza inkredibbli, indimenticabli, jiġifieri. L-istaġun 13-14 jidhirli. Le iktar viċin ma nafxu 17-18 min ix-xert. Meta konna qed nirbħu 4-1, ġifieri mal-4-1 nisieħ jagħtlużhom sewwa x'ħajaq għall-ground. Daqshekk kien kbira, ġifieri meta kien skurja Firmino kien qabbeżulu l-Ederson u mbagħad spiċċat 4-3 u tilef dak iċ-ċans Aguero fin-93-94 konna ħammutu għax kien eżatt taħtna, ġifieri kien taħt il-kob dak li. Però kif qed jgħid, ġifieri hija logħba miftuħa l kull tip ta' riżultati, huwa jista' jkollu naraw ħafna goals. Iż-żewġ timijiet iħobbu jattakkaw, ġifieri l-logħba tagħhom dejjem jużaw il-filosofija tal-aqwa difiża hija li tiskurja l-aqwa li jkollok attakk tajjeb, però ma noħodix bi kbiri huwa wkoll li ż-żewġ timijiet jannullaw il-xulxin għax żgur li pereżempju għal-Liverpool li jitilfu żgur mhuwiex riżultat, issa meta tgħidli jekk ħajġudru ħajkunu kuntenti, le żgur li le. Però jekk titlef mas-City, titlef konfront dirett ieħor allura ħajkun qed ifisser li qed tinqata' lura huwa konfront ta' 6 punti u żgur li Liverpool din ma jifilħuhiex illi tiġi telfa. Jiġifieri ħadkun logħba miftuħa għal kull riżultat, Antonello, żgur li ħankunu qegħdin naraw f'din il-logħba fost l-aqwa players, fost l-aqwa elementi li għandna bħalissa. Ġifieri ħajkollok Haaland kontra Darwin, xi ħaġa li l-ġurnal Ingliżi qed jagħmlu ħafna fas fuqha u forsi qed isir b'mod inġust anke fuq Darwin għax Darwin għadu qiegħed jidħol anke fl-iskemi tal-Liverpool. Hemm ħafna x'wieħed jiddiskuti, però nemmen żgur li ħadkun logħba tajba, logħba miftuħa, logħba li alla tkun spettaklu ta' futbol għax jiena nemmen il-logħba bħal din hija football promotion, speċjalment għal dawk it-tfal illi jħobbu jsegwu l-futbol u jaraw il-Benjamini tagħhom jilagħbu fil-ground. Grazzi Jason, immorru għal waqfa qasira ta' reklami ibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ser ikompli kif ukoll għandna xi domandi li qegħdin jidħlulna u xi kummenti illi wkoll ser naqraw u nitolbu reazzjonijiet tal-membri tal-panel. Ibqgħu magħna.
Il-logħba Call of Duty reġgħet magħna. Iva, sewa smajtu, Game Breaker għadu kemm ġab it-tieni verżjoni tal-logħba Call of Duty Modern Warfare li issa tinsab disponibbli għal prezz ta' €75. Għalhekk, jekk inti jogħġbuk dawn it-tip ta' logħbiet tal-gwerra fuq PlayStation 4 u PlayStation 5, fit-teżżur l-istabbiliment tagħna ġewwa Flair de Leaf Brick il-Kara u ixtri din il-logħba ferm popolari ma' ħafna mill-gamers. U jekk ma jogħġbukx il-logħbiet tal-gwerra imma għandek iżjed ħajra għal logħbiet ta' azzjoni u avventura, Game Breaker qed joffrilek il-logħba God of War Ragnarok fuq PlayStation 4 jew PlayStation 5 għal €65. Mela, x'qed tistenna? Ejja żur il-ħanut tagħna u kunċert li ma titlifx l-aqwa offerti li qed noffrulek fuq dawn il-logħbiet il-ġodda li ħafna dilettanti jkunu qegħdin jistennew. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta, il-produzzjoni ta' diskussjoni li kun nhar ta' ħamis il-Kamra Sportiva it-tella fejn il-lejla qegħdin nitkellmu dwar il-logħbiet Real Madrid, Barcellona u Liverpool Manchester City flimkien ma' Jason Deguara mill-Official Liverpool Supporters Club Malta, Kenneth Caruana s-segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta u mir-Real Madrid Supporters Club Malta għandna lil Andrew Borg. Inħeġġukom ukoll biex tkomplu tinteraġixxu magħna billi tħallu l-kummenti fis-sezzjoni li għandna marbuta ma' din ix-xandira u nibda billi naqra ftit il-messaġġ ta' Anthony Abela fejn qed jgħidilna Rest in peace Justin Tabone, You'll never walk alone. Nofru wkoll il-kondoljanzi tagħna f'isem it-tim tal-Kamra Sportiva lil familjari ta' Justin, ma nafx hekk Jason min-naħa tiegħek tiġiżid xi ħaġa fuq dan ir-rigward jekk jogħġbok? Iva, minkompli ma' dan il-messaġġ. Sfortunatament mument ta' dieqa kbira, Justin kien wieħed minnha, kien isegwi ħafna t-tim ta' Liverpool. Ġara dak li ġara, bla kliem. Kienet aħbar li ħażdet il-ħafna fosthom lili. Minn hawn nagħti l-kondoljanzi lill-familjari tiegħu tlifni ħfeta tenera. Xi kultant ċertu affarijiet taqqas tifhimhom ma' dik hija l-ħajja. Ħajkun dejjem fit-talb tagħna, Justin ħajibqa' magħna l dejjem fil-memorji tagħna. U jekk Alla jrid jekk jiġi riżultat, żgur li riżultat tal-bieraħ huwa dedikat għalih totalment. U jekk jiġi riżultat tajjeb għalih nhar il-ħadd li naf żgur illi kienet ħatkun waħda mill-iktar logħbiet li jkun qed jistenna matul is-season. Jekk tiġi tajba niddedikaw għalih ukoll u minn hawn nibgħat il-kondoljanzi u l-kuraġġ totali u s-solidarjetà lill-familja kollha tiegħu.
Mela, għanna sadan it-tant ukoll iżjed kummenti, David Azzopardi, żewġ timijiet għandhom bżonn il-punti imma il-Liverpool jekk jirġu 3 punti tajjeb għax tolli l-moral tal-players u tagħna il-partitari. We are Liverpool FC, that means more. You'll never walk alone. Sadan it-tant ukoll konna nitkellmu fuq il-YouTubers tagħna u tfaċċa wkoll il-YouTuber tal-Juventus, Mark Xkembri, li huwa wkoll assistent tal-produzzjoni ta' dan il-programm li nixtieq nirringrazzja sa dan it-tant ukoll għandna aġġornament minn ġewwa Londra, il-West Ham iżidu l-iskor għal 2-0 grazzi għal Jared Bowen. Skorjaw il-Lazio issa. Ukoll tajjeb ħafna grazzi Jason ta' dal-aġġornament, Lazio 1 Stuttgart xejn għandek forsi l-iskorer? Probabbilment immobile. Sista du ma telalna xej, ma insomma ħalli nkompli bil-messaġġi sa dan it-tant. Mela Mark Xkembri għandu domanda għal Kenneth u domanda għal Jason. Id-domanda li għandu għal Kenneth però sen saqsilu iżjed tartaxija wkoll marbuta mal-komment li għandi jiena issa. Jason qed isaqsih ma taħsibx li l-kuntratt fenomenali li nata Salah se taħarbat ftit l-armonija fid-dressing room tar-Reds qabel ma twieġeb kemm it-tieni ftit ċans ħalli intik naqgħu wkoll ħin tipprepara id-domanda. Antoine Boġeja Bonit, hemmu Jason Degwara u nsellem ukoll il-Alan Jowmans li qed jindikalna hawnhekk il-sistema tagħna li qiegħed is-segwina stalla daħlu żewġ YouTubers tagħna, nistieden il-YouTuber tal-United jekk qed jarana u l-YouTuber l-oħra tal-Milan forsi jridu jgħidu tagħhom ukoll infakkuhom li fit-tmiem il-ġimgħa il-YouTubers jidħlu fil-programmi migżoni ma fuq se nitkellmu iżjed tard. Issa biex nibda nallaċċana għall-kummenti illi kien hemm bejn id-domandi li saqsa appuntu Mark. Ħanibdew fuq il-kustjoni Salah. Jiena fil-fatt kont se nsaqsik. Fuq il-kriżi li Liverpool għaddej minna fil-kampjonat. X'inhu jiġri fil-fema tiegħek? Ħanibdew minn hawn. U jekk taħsibx li waħda mill-kawżi hija appuntu il-tiġdid tal-kuntratt ta' Salah. Mela, l-ewwel ħaġa il-Lazio tħassirlhom il-gowl kien gowl ta' Ciro Immobile ma tħassar l-offside telat issa. Ġast biex inżommu telespettaturi aġġornati sal-inqas minuta. Rigward il-kwestjoni Salah isma' wieħed jista' dawn huma kollha spekulazzjonijiet illi tista' titkellem ħafna fuqhom, biss jiena naħseb illi punt tajjeb illi semma Andrew ftit nies qed isemmuh. Il-Liverpool ġej minn staġun illi labu l-massimu tal-lobiet li jistgħu jilagħbu. Jekk min issejjer żball labu 63 logħba. Hemm plejers li labu 50 logħba minnhom dawk. Meta qed ngħidu 50 logħba mhux ċajta, ġifieri 50 logħba jekk ħa nitkellmu fuq sena solari, qegħdin nitkellmu logħba fil-ġimgħa sa season ma fihx mhijiex sena solari, season fih, staġun fih madwar 9 xhur. Ġifieri nitkellmu li kellek plejers letteralment labu logħba kull 5 ijiem. Il-problema tal-Liverpool kienet illi l-iskwadra tal-Liverpool mhix l-iskwadra tal-Manchester City. Ġifieri it-tim idur fuq mhux iktar minn 16 plejer, 17 plejer. Mela allura r-rotazzjoni hija totalment differenti minn dik li jistgħu jagħmlu Manchester City u timijiet oħrajn illi ovvjament għandhom skwadri twal. Ġifieri meta qed nitkellmu fuq il-Manchester City jekk tara kif jilagħbu l-line-ups tagħhom fil-League Cup u speċjalment fil-bidu tal-FA Cup. Daw għandhom il-faċilità u l-kumdità li jilagħbu bi 11 plejer letteralment illi mhumiex titolari, però li tkun skwadra b'saħħitha ħafna. Jivri li inti jkollok il-Lakanji reserve ta' Stones. Mhux bħal meta jkollok il-Phillips reserve ta' Van Dijk, kull rispett lej il-plejers li qed insemmi. Jivri il-fatt li Liverpool baqgħu sal-aħħar ħadu żewġ tazzi domestiċi
u baqgħu sal-aħħar ġurnata jiġġieldu għall-kampjonat fejn kienu qegħdin imdendlin li jistgħu jirkuh bis-6-2 b'xejn minn taħt u Liverpool għadhom xejn b'xejn biex ma ninsewx. U f'dik il-ġimgħa stess jilagħbulek il-final taċ-Champions League. Mhijiex faċli li mbagħad il-plejer jaqaf xahar u jerġa' jibda l-istess u tibqa' fl-istess peak ta'. Issa, il-kwistjoni tal-aħ setat kienet problema, setat tħolqod disgwit Iva, setat. Dan għal-plejers biss jafu li hemm fid-dressing room. Biss jien naħseb il-Liverpool il-problema li hemm li mhux qed isir investiment biżżejjed biex ikomplu jsaħħu l-iskwadra. Jiġifieri, orrajt telaq Mane, ġi Darwin. Kien hemm Diaz ukoll u se jirreplacjah Diaz, qed jilagħbu sistema differenti, però fir-realtà issa Liverpool Diaz imweġġa. Trent imweġġa. Liverpool ġejsin, illi forsi qalu ma kellux jitneħħa Mane u saħansitra kellu jitneħħa Salah. Taqbel magħha? Le ma naqbilx ta' ħanejlek għalfejn Antonello, għax jiena plejer illi ma jridx jibqa' mal-klabb ma nżommu qatt. Jiġifieri u Mane anke qabel il-final ta' Champions League kien determinat, jiġifieri qabel il-final ta' Champions League għallhom fi ftit jiem oħra dakinhar tal-final. Għallhom tkunu tafu x'in id-deċiżjoni tiegħi, ġifieri dak kien ġa deċiż. Issa kien għandi plejer deċiż li jrid jitlaq. Jien ma nżommu qatt Antonello għax dak jaf ikun problema żgur fid-dressing room, issa mhux qed ngħid li Mane kien problema fid-dressing room, għax Mane was a team player. Imma jekk finalment il-plejer ejja ngħidu kollox, dan għamel 6 snin mal-Liverpool, f'dawk is-6 snin irnexxielu jirbaħ it-tazzi kollha u ret esperjenza ġdida. Ġifieri Mane tom ħafna lill-Liverpool dik ir-realtà. Kieku kelli ċans inżommu l-Mane u żgur li nżommu. Però jekk il-plejer iddeċieda he made his mind li jimxi, naħseb kienet tkun ġennata min-naħa tal-Liverpool kieku pruvaw iżommu l-Mane milli ma jiċċaqlax. Għal żewġ raġunijiet Antonello. Number one, fi żmien sena l-Liverpool kienu ħejdilfuh b'xejn għax kien ħejġi out of contract. Da ma kienx ħajferma kontra ġdid. Number two, kien ħajkollok problema kbira fid-dressing room bih. Il-paga ta' Salah, dan issa ġejjin il-kontratti tal-plejers l-oħrajn kollha, u jien qed nimmaġina li kif Salah għamel id-deal tiegħu għax dan kull plejer tru l-aġenti tiegħu jagħmel id-deals tiegħu. Jiena nemmen li biex il-Liverpool missew il-paga tiegħu, jekk Van Dijk ħajmur biex jitlob illi tintmiss il-paga tiegħu probabbilment ħad tiġi diskussa. Żgur, għax dawn huma affarijiet li żgur illi qabel tieħdet deċiżjoni illi l-paga ta' plejer wieħed tola, żgur kienu jafu x'ħad tkun ir-ripple effect. Ben, sa dan it-tattu. Biex nafur l-internament il-Liverpool dik it-tip ta' diskussjoni fil-bord tad-diretturi tagħhom għamluhom. Ġifieri qed nimmaġina li issa once li ħajġu l-kuntratt il-ġodda speċjalment tal-player stability, żgur li ħajkun hemm mertok fil-paga tagħhom qas għandi dubju. Ġifieri ma nistax nimmaġina, però iwa setat kienet waħda mill-affarijiet li ħolqot ferment. Però iktar nimmaġina li l-ewwel waħda li jgħidlek li wara staġun bħalma kellna s-sena l-oħra li fih intlabbu 63 lob uffiċjali. Tkun diffiċli biex imbagħad terġa' ssib il-kontinwità neċessarja Antonello biex tmur għas-season ġdid bil-fatt li tlift żewġ tazzi maġġuri f'temp ta' ftit jiem li huma l-iktar tazzi importanti li kienu l-lig u Champions League sakemm qed nitkellmu Antonello Lazio reġgħu skurjom. Fil-fatt ukoll ħantella u l-grafika tagħha biex anke nkun nistgħu nkomplu id-diskussjoni. Kienet ħanġi naqra għalik issa. Mark, staqsina jekk taħsibx li s-City huma dipendenti fuq il-fenomenu Erling Haaland. Illi sissa l-Ingilterra għamel ħerba tista' tgħid kull fejn rifes. Minna Haaland is-sena l-oħra skun jgħajna mid-gowl. Ġifieri ma naħsibx li aħna niddependu minn Erling Haaland, ġifieri bħala klabb, bħala tim, żgur ma niddependux fuq plejer wieħed. Ovvjament is-sena Haaland konna nafu li hu tajjeb, ma stennejniex li ħajkun splussiv dan il-mod. Hemm min ifornieh, inti wara għandek il-Bernardo Silva fil-Foden, hemm Kevin De Bruyne,
għandek players illi jaqasmulu jġibuh pożizzjoni tajba u ovvjament jiskurja. Però nerġa' ngħid illi mingħajru sena l-oħra il-midfielders u kellek il-Sterling sena l-oħra neħejnih il-Jesus. Nixtaq tiwieġeb ftit ukoll dak li qal Jason rigward li aħna għandna riżorsi infiniti speċi u għandna skwadra twila ħafna. Flus għandkom żgur iktar minn ħafna timijiet. Però tim ma nistax nifhem għax jekk taraw weħda ġifieri meta ntellaw tim jilgħab fil-lig u hekk, kważi nofs it-tim ikun żgħar. Għandek il-Cole Palmer, Lewis, Wilson Brand ġifieri. Pjuttost anzi għandna l-injuries ukoll, però il-klabs l-oħrajn ukoll, pereżempju semmejna l-Liverpool, għandek il-Keita fin-nofs, Thiago, Henderson, Chamberlain. Issa dawn minnhom ikollok l-injuries ukoll, imma hemm players bħalma n-City ta' ġifieri rigward Haaland ovvjament l-aħħar logħba ma labx u forsi dak li jkun jgħidlek illi jisma' mingħajr Haaland ma skonjajtux mal-Copenhagen. Illi l-logħba ta' qabel skonjajna 5 kontrihom. Ġiet kif ġiet il-logħba kif qegħdin ngħidu kellna tkeċċija spiċċat xejn b'xejn. Però ma naħsibx illi t-tim iffukat fuq Haaland le ma Cancelo jiskurja, ġifieri anki id-difensuri jiskurjaw ukoll. Ovvjament Haaland għandna plejer bħalissa li esplużjoni ta' veru, ġifieri jagħmel ċertu gols illi ma nafx kemm hawn strikers anki antiki fil-passat, pereżempju t-tieni gol ma' Dortmund, ma nafx kif irnexxielu jilħqu l-ballu u skurja, ġifieri hija xi ħaġa fenomenali. Dik il-klawżola ta' 100 miljun, Andrew, xi tgħid li fuqha? Dik l-allegata klawżola. Assumejt li ħassaqsini. Ifhem, skont Pep m'hemmx klawżola, jien naħseb nemmen li hemm xi ħaġa għalfej għax donnu Haaland anki kif spjega kif għażel Manchester City komparat ma kif għażel players oħrajn. Jaf jagħmel qed jagħmel għandu l-papajejnu tiegħu jagħmel deċiżjoni sew, ġifieri jiena bħala supporter tar-Real li kieku kont qed nipprova nifhem il-Haaland das-sajf għalfejn għażel is-City ma tixtort u meta hu spjega li jagħmel scorings out of 10 għal clubs li seta' imur magħhom. Naħseb is-City kienu 10 on 10 u mbagħad il-Real kienu 6 on 10 jew 7 on 10 u ġast naqqas il-punti minħabba li qal Manchester City m'għandhomx striker bħalissa għandhom il-Jesus li bijaw. Il-Real Madrid għandhom il-Benzema, ma naħsibx li kien f'daqqa waħda Benzema hopefully Monday li miss 3 tim oħra, 4 tim oħra jirbaħ il-Ballon d'Or. F'daqqa waħda ħajsir sab għax plejer ta' 22 sena tajjeb kemmu tajjeb ħajħodlu postu. Ġifieri tagħmel sens Haaland x'inhu jagħmel. Issa jekk hemm klawsola ta' 100 miljun, 150 million, 200 million li fit-2024 ikun tista' tkun tiġi attivata minn Real Madrid jew minn klabs oħrajn. Ma nafx, għalissa naħseb tagħmel ħafna sens kemm għar-Real Madrid li qed niffokaw fuq il-players tagħna u għandna l-Benzema under contract bħalissa ħajġeddet għal 2024. Haaland għadu issa kif mar ma' City ma naħsibx ma nimmaġinax li f'Jannar jew f'Ġunju li ġej ħajqabatu mal-Real. Ġifieri issa kollu spekulazzjoni jista' jibqa' ma' City, jibqa' jimprovja ma' City, jagħmel 3 snin tajbin u mbagħad niġu 2024-2025 naraw il-market xikun għaddej, però naħseb Haaland huwa komdu ħafna bis-City u s-City huma komdu ħafna bħalu. Jista' jkun ukoll li b'xi mod nerġgħu nagħmlu kuntratt ġdid ma' Haaland jiffirmaw dik il-klawsola titneħħa jekk hemm klawsola ġifieri jista' jkun hemm ħafna affarijiet ma nkunux nafu hemm. Nistgħu noqogħdu nitkellmu fuq Mbappe wkoll li f'daqqa waħda issa jrid jitlaq mill-PSG apparentament skont l-ekip, skont il-marka. Għamilna sajf għaddejn li ħajġa mar-Real u ma f'daqqa waħda firma kontratt mal-PSG wara da sajf tal-limt li laqas meta jgħid here we go Fabrizio Romano meta nara l-official signing mill-klabb, minn klabb għal klabb ngħid orajt ġie ma mill-qija. Le, dik li għandek temmen hija personali.
ħafna jaħilfu bih Romano. Iva. Jiena qabel ma nara uffiċjali fuq is-sat. Sfortunatament Iva. Jew nismaħħa ma tidderret interessat. Ekku. U jidher li s-saga Mbappé issa ħajintużaw il-Liverpool, Il-Liverpool minħabba. Waħda dan għad jissemmew il-Liverpool sejna ħankun onest magħkom. Ilkom fuqu. Mbappé huwa plejer kbir, laqqas hemm dubju. Biss iċ-ċifri li qed jissemmew jekk vera l-Liverpool joħdu tkun ġennata. Veri b'dawk il-flus jien narma tim sħiħ. Ma narmax pożizzjoni. U jekk hemm pożizzjoni li l-Liverpool għandhom bżonn plejer, bħalissa żgur mhux quddiem. Ġifieri jien b'dawk iċ-ċifri inġib narma mitfil ġdid. Hekk iva, għax għandek il-Henderson qed jikber, għandek il-Chamberlain mu qed itina xejn għax iktar inġert milli jilgħab għandek il-Keita mu qed itina xejn għax iktar inġert. Għax iridu jagħmlu l-Liverpool? Imorru għall-Mbappé jew imorru jixxu 4 midfielders, 4 mhux wieħed. Għax dan meta qed nitkellmu fuq ċifri li qed nitkellmu ta' Mbappé ejja nkunu realistiċi ta' ma tantx hawn clubs illi jistgħu jaffordjaw jew inkella minn ħajamilha x'tantu b'saħħtu worldwide. Illi jaf l-Mbappé jista' l-investiment Mbappé jista' jifdeħ fi żmien xahar għax tant jinbijaw gerijiet tiegħu kif ġara fil-każ u Andrew jista' jikkonferma qed nara x'enger rasu. Fil-każ ta' Ronaldo, ġifieri meta Ronaldo inxtara mir-Real Madrid dan f'7 ijiem mill-flokkijiet tiegħu l-investiment ta' Ronaldo kienu ġafdew ir-Real Madrid, daqshekk huma akbar Real Madrid madwar id-dinja. Mhux neċessarjament huwa l-każ, għax jiena anke din ġimgħa qrajt artikli minn forums tal-Juventus fejn qalu li l-miġġa ta' Ronaldo kienet il-bidu ta' tmiem tagħhom, jiġifieri ma kollox ma. Dak jekk tittoħodek Antonello jista' jkun li jiġri hekk, jiġifieri għax dana u dana forsi ħafna nies jinsew li l-football is made of cycles. Jiġifieri bħal da żmien 10 snin ilu il-United ġol Ingilterra kienu jgħidulhom the Invincibles għamlu żmien, bħalma kienu jgħidu l-Arsenal meta ħadu l-ikbla telfa, jiġifieri l-futbol huwa magħmul minn ċikli. U wara kull ċiklu kull tim jgħaddi minn esperjenza fejn tkun ftit diffiċli. Issa, kemm is-supporters jis-supporters jiġifieri dal-għodu rajt pereżempju l-ultras tal-Juventus jagħmlu strexxuna Agnelli Vattene. Ma daw bis-serjetà. Jiġifieri daw wara li għamlu 9 snin infila mhux jieħdu l-Italjan da. F'Jannar daw seta' jieqaf il-lig f'8 snin minn 9. Lillhom tgħidli Agnelli Vattene tibda tgħid imma daw bis-serjetà jitkellmu. Jiġifieri il-futbol għamul fuq ċikli, pero jiena ħankun onest miegħi, jekk tgħid li tridu l-Mbappé mal-Liverpool, tgħidu li x'kiesaħ jiena Jason Negwara li ma rridux ta'. Ġifieri jiena nippreferi li b'dawk il-flus jekk vera l-Liverpool jinvestuhom bil-għaqal biex inġibu 3, 4, 5 plejers ta' livell. Li naf żgur li Klopp b'dawk il-5 plejers ikun jista' jdawwar tim ġdid madwar u jkollok era ġdida. Mela plejer wieħed. Jiġifieri għalija personali ma rridux. Ta' sejjek nifhimha. Biex inżid xi ħaġa ma' Jason. Kwistjoni oħra hija orajt semmina l-flus. Kwistjoni oħra hija li dan għandu 23 sena. Ilu fix-xena internazzjonali bħala plejer kbir minn mindu kellu 17-18 sena u jista' jkun li kiber wisq malajr. Allura għandek il-kwistjoni tal-flus tal-klabb u għandek kwistjoni li da qed jirrabja u qed jagħmel xenati għax il-coach irridu jilgħab striker imma hu jrid jilgħab left wing. U jrid ibih il-Neymar u jrid il-Neymar barra mill-klabb. Sorry, inti player, parti minn team, tifforma parti minn team, jekk il-coach qed jgħidlek hekk u inti kapaċi biżżejjed li tilgħab hekk. Bħala player suppost wieħed mill-aqwa fid-dinja, jekk tilgħab left wing jew tilgħab striker u para professional għax dawn huma suppost professional players, mux toqgħod is-sabbat saqajk għax ngħid jiena rrid nilgħab left wing.
jekk qed jgħidlek hekk il-coach, inti trid tisma' l-coach għax fl-aħħar mill-aħħar il-coach l-ewwel wieħed li ħajiblaħħa jekk ikollhom bħala tim sensiela ta' riżultati ħiżiena mhux ħajgħidu it-torta mbappax ma skorjax tet lobbiet barra, il-coach jitlaq jispiċċa. Ġifieri palissa r-Real 10 snin ilhom meta kien żmien lejn l-aħħar ta' Mourinho, kien hemm ħafna drama fil-locker room, eċetera, eċetera. Palissa l-PSG għandhom dik id-drama minħabba li għandek players ħafna kbar, Neymar, Messi u Mbappe kollha fl-istess dressing room, kollha għandhom l-egos tagħhom għax jafhmu huma tajbin biex ikollok dik id-drama kollha fil-dressing room li mbagħad taffettwa il-performances on the pitch. Inutli. Ġifieri Andre, però mhux biex ninterrompik ta'. Però din il-kwistjoni ħolqu għal Paris Saint-Germain stess. Eżatt. Ġifieri daw spiċċaw li biex biex żammewh magħhom il-Mbappé daw spiċċaw letteralment illi fil-kuntratt tiegħu dan daw ħid-dritt anka li jitkellem mad-diriġenza fuq minn ħajkun il-coach ta' tat-tim ta'. Eżatt. Bidat nitkellmu fuq tifel ta' 22 sena. Kif qed jgħid Tajjeb Endru dan it-tifel ta' 17-il sena dan spiċċa xampjon tad-dinja u spiċċa fuq pedestal. Da f'daqqa waħda spiċċa li dan għandu awtorità ta' diriġent illum ta' fil-klabb tal-Paris Saint-Germain ta'. Jiġifieri, u jiena hekk qed ngħidilkom, jiġifieri jekk ikolli ħanerġa' ngħidilkom jiena mhux bik suħat, però jien ma narax bir-rispett kollu l-Mbappé ma narax investiment ta'. Hemmhekk nemmen illi jekk il-Liverpool jieħdu l-Mbappé ħajkissru d-dressing room. Għax imbagħad ħajkollok plejer li dan ħajġib kollu warja li dana ġamel ħafna suċċessi. Illi dan għallum mal-PSG ġa għandu ċertu awtorità. U da ovvjament ħajġik fil-klabb awtorità. U da ħajpretendi li jidħollok mal-big guns u jaqbes il-plejers bħal Van Dijk, bħal Henderson, bħal Milner li llum huma dawk il-plejers li jidderiġu. Bħal Salah li huma il-big guns u nista' nimmaġina dan bli Marja ħajġi. Ivri, u għalhekk qed ngħid li jiena li hija that's a waste of money, għax jiena ma rridx ġifieri il-karattru ta' Mbappé, I'm sorry, ma jogħġobniex. Dik ikollha naqbel Mendru 100%. Mela fuq dawn it-tliet players se nkomplu tkellmu fit-tielet parti tal-programm ibqgħu magħna li għandna blokk ieħor ta' riklami u mbagħad nerġgħu nitlu biex inkomplu d-diskussjoni kif ukoll għandna iżjed kummenti mingħand il-segwaċi tagħna qed isegwu il-programm botta u risposta tal-lejla. Jekk jogħġobkom ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym,
il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla qegħdin nitkellmu prinċipalment fuq Liverpool-Manchester City flimkien ma' Jason Degwara mill-Official Liverpool Supporters Club Malta u Kenneth Caruana, segretarju ġenerali tal-Manchester City Supporters Club Malta, kif ukoll qed niftħu naqra ta' qasejra fuq il-klassiku bejn Real Madrid u Barcellona flimkien ma' Andrew Borg. Infakrukom ukoll biex tkomplu tikkummentaw fis-sezzjoni li għandna marbuta max-xandira tagħna. U żewġ kummenti illi issa nixtieq ngħaddi huma kumment oħra minn Mark Schembri fejn qed wieġeb il-Jason u qallu li bis-serjetà qegħdin jitkellmu hekk l-Ultras tal-Juventus il għaliex l-aħħar 4 snin kien hemm wisq deċiżjonijiet żbaljati. John Elkan jekk jogħġbok aqbad il-barri minn Runu. U għandna kummenti oħra minn Ashley Kumbo fejn qed jgħid mhux sorprendenti li Mbappé qed jagħmel din ir-reazzjoni kemm illum mal-Paris Saint-Germain probabbilment Galtier huwa l-ewwel coach li qed jurieħli u jmexxi. Jekk ma jkollux tazza tad-dinja tajba ikollu jiekol humble pie. Parentesi żgħira. Jekk hawn xi partitarji li jżommu mal-Paris Saint-Germain kellmuna biex fil-programm li ħajkollna isu għal Novembru fuq il-UEFA Champions League inkun nistgħu wkoll ngħidulkom biex tiġu u ssemgħu leħinkom. Illum ukoll provajna nġibu partitarju ta' Barcellona iżda sfortunatament ma kien min kellu jiġi inqalatlu xi ħaġa fl-aħħar u ma setax jattendi. Nisperaw li darba li jmiss ikun preżenti dan il-partitarju biex ukoll ikollna nqata' nkomplu bil-varjetà li qed ikollna jew ukoll policy tagħna li kemm jista' jkun niftħu permezz ta' dan il-programm Botta u Risposta għal ħafna klabs possibbli biex ukoll idea differenti, nies differenti, opinjonijiet differenti. Mela, Kenneth, fuq il-kumment li qal Ashley, nixtieqek tgħid tiegħu. Il-kumment ta' Ashley. Rigward Mbappé u reazzjonijiet li qed jagħmel. Smajna lil Jason u Lendu jitkellmu issa. Fimtek, Għana, bażikament naħseb Mbappé kif qal tajjeb Andrew anki Jason illi Mbappé ta' eta żgħira laħaq ċertu dragwardji li plejers normali jilħquhom minn Ronaldo. Meta kien Man United kien ġa kbir imma kien hemm Ferguson li rnexxielu pjuttost iżommu tajjeb. Meta mar mar-Real il-plejer qatt ma kien ikbar mill-klabb. Tantu hekk illi meta ġiet is-sija tiegħu mir-Real Madrid għal ftuħ lemmu kollox, jiġifieri. Mbappé naħseb illi iħossu u tawh l-arja anki b'dik il-paga u anki fil-li se jitlaq u fil-li mhux se jitlaq. U nifhem għalfejn ta' nifhem għax il-qatar ħajkollhom il-World Cup ma rridux jitilfu dik il-bandiera tagħhom illi għandek il-World Cup ġo pajjiżek. Il-PSG huma mmexxin mill-qatar biex ngħidulhom hekk qed tifhem. Allura insomma rridux jitilfu dak il-plejer illi insomma għandhom il-bandiera biex ngħidu hekk tagħhom. Però fl-istess ħin il-reperkussjonijiet kienu illi spiċċa l-plejer ikbar mill-klabb. U hemmhekk hemm problema, ġifieri. Ovvjament jista' jkun ukoll illi ilhom ineffu ħafna l-inkwit bejn Neymar u Mbappé. Kultant il-medja jista' jkun ukoll il-medja li ġejja minn Real Madrid, semmejtu l-Marsa intom, il-ħin kollu tofu il-ħin kollu tara kif se xewwex u tipprova tqanqal l-affarijiet biex dak li jkun il-plejers jiċċaqalqu kemm il-darba rajnija din, jiġifieri il-Real Madrid dik it-tip jaħdmu l-ewwel jiddistabilizzaw plejer sakemm fl-aħħar jakkwistawha. U jista' jkun illi din hija kollha reazzjoni għax Mbappé ma marx ma' Real Madrid, allura kemm jista' jkun minħolqu stejjer, eċċetera. Ovvjament jista' jkun ukoll illi Mbappé forsi għandu senu twil il-karattru kif qal Jason huwa u dak li hu
U kon Real Madrid klab bħal dak ma nġibux jiġifieri l-istess. Naħseb il-karattru tiegħu xi ħaġa wkoll li donhom il-PSG qegħdin iġibu ħafna players illi b'dik il-pagi b'dik kull sena jibnu ħafna minn players anki fid-difiża. Dis-sena tara players mod, is-sena ta' wara line-up kollu ġdid, jibda anki goalers għandhom xi disa pereżempju. Momenti Fimni kif jista' jkun ukoll goalers tajbin. Pereżempju wieħed minnhom huwa li kien ma' Real Madrid tal-Costa Rica u jiġifieri goaler. Keylor Navas. Għalija goaler ma nistax nifhem kif il-Real neħew jiġifieri. U għandhom ħafna minnu għandek il-goaler Taljan x'ismu bħalissa li kien mal-Milan. Don jiġifieri dan mhux 11 tilab players ħatilab 30-40. Wisq naħseb stilel u inti tim ma sax ikun kollu stilel minna u għek tifhem għandek il-Hakimi pereżempju. Għandek ħafna stilel f'salt li anke tara l-bank pereżempju tagħhom kif tista' tikkuntent għal dawk il-plejers kollha meta tittilab ċertu plejers u għandek oħrajn dejja fuq il-bank jew inkella. Wis naħseb diżarmonija jien ukoll bħala klabb. Mela, messaġġ ieħor qabel ma nkomplu bil-programm tagħna. Alan Jomans fejn qed jistaqsi x'taħseb lilek saqsija d-domanda Jason, ma jinsenda wara wkoll għal kienet l-uffiċjali tal-logħba ta' nhar il-Ħadd fejn se jkun hemm Anthony Taylor bħala referi u mal-VAR se jkollna lil Darren England u Simon Bennett bħala assistent. Dan huwa l-istess wieħed li kien mal-Arsenal u kien hemm 4 żbalji favorihom. Qed naraw żbalji ta' referi VAR kontra Liverpool. Jason, tibda inti jirribatti kienet? Le, daħqa ismani Antonella, mela aħna daħħalna l-VAR biex jinqataw ċertu żbalji. Imma mbirikalla waqt il-logħba l-VAR kellha l-ħsara. U l-gow ma ġiġi ċċekjat bil-VAR. U laqqas il-penalty. U dan skoprejnihom għax kien hemm ġurnalist, issa ħankun onesta jien waqt il-logħba jiena t-tifel tiegħi jfisser bħali. Min t-tifel tiegħi jismu Gerard, tistgħu timmaġinaw ġifieri. U t-tifel fl-ewwel gowl għalli saka offside. Għatlu ma għalli saqajh offside. U x'kien rġajt ħarist u rajt is-siqta wara. Deret ċara li saqajh kienet f'pożizzjoni ta' offside. Però daw imbirka s-sapjenza kollha u f'dak il-ħin il-VAR ma ħadmitx. Għax wara l-logħba kien hemm ġurnalisti li bagħtu għar-retratt uffiċjali għax vera waqt il-logħba ma ġabuhx fejn jiġi black il-line u dal-imbirek line għalulhom skużawna imma l-VAR dak il-ħin ma ħadmitx u għadna fuq li qalu r-referees. L-istess fl-okkażjoni tal-penalty li kellhom il-Liverpool tal-handsball. Ida huma affarijiet li sfortunatament jitfgħu ħafna dubi. Mhux fuq it-tern arbitrali biss. Jien ma nneħħi xejn mill-mertu tal-Arsenal għall-logħba tajba ħafna li għamlu nhar il-Ħadd. Però ma naċċetta qatt li jkun hemm sistema teknoloġika li suppost qed tintuża biex ma jsirux dawn l-iżbalji u dawn l-iżbalji jiġu ripetuti. Jiġifieri jiena fuq it-tern arbitrali wieħed jista' jagħmel programmi sħaħ. Biss ħankun ċara Antonello, forsi ħankun kontroversjali. U din ngħid anke ma' referees li niltaqa'. Illum ir-referi bis-saħħa tal-VAR sar għandu kontroll iktar milli kellu qabel. Ħani qabel. Jiġifieri huwa tnejtek mhux f'sens ħażin biex inkun ċar. Però llum sfortunatament flokk it-teknoloġija qed tgħinna biex insolvu ċertu problemi qed nispiċċaw. Illi ċertu problemi għadhom hemm jekk ma kibrux. Pereżempju punt tajjeb illi rajtu qed nieħu pjaċir illi fiċ-Champions League il-VAR qed tintuża totalment b'mod differenti. L-sistemi hija totalment differenti u jidher li issa di ħatibda timxi fil-klabs fil-kampjonat il-kbar, l-Ingilterra, l-Ġermanja, Spanja, fejn ħatibda tkun ħafna iktar ċara il-pożizzjoni tal-plejer hekk hux offside jew le. Għax anke f'tas-sinjali itselet il-bitriki.
U għani għafemmek ġibri għat nejtek Antonello, għet inkun kontroversjali u għet inkun kontroversjali ta' posta, għax din hija kontroversja sħiħa, l-lum bit-tibdil li sar, jekk mhux semmorru għal teknoloġija vera sofistikata li s-supporter li qiegħed id-dar nuruh bl-iktar mod evidenti li r-referi dik dawk id-deċiżjoni tieħodhom mod tajjeb. Iva jinħolqu iktar dubji sfortunatament. Jiġifieri fuq it-terna arbitrali nispera falla li it-terna arbitrali tkun tajba żewġ naħat. Jiġifieri jiena ma nippretendix li t-tim tiegħi jiġi favorit jew jiġi sfaq. Jien nippretendi li it would be fair. Daqshekk biss, xejn iżjed u xejn inqas. Kienet? Il-VAR indaħlet biex jissolvi ċertu problemi, ġifieri nemmen li finalment xorta naqset minn ċertu żbalji. Però kull logħba infattina nara tal-BBC hemm OTD hawn ikun hemm ta' Gary Lineker u hekk, jiġifieri Match of the day. match of the day. F'kull tim u kważi kull logħba jkun hemm xi spunti fejn jibdew jiddiskutu l-VAR, pereżempju l-aħħar logħba li kien hemm West Ham Fulham. Kien hemm fast sejwan, ġifieri. U malki huma bejniethom ma jibdewx jaqblu, ġifieri issa malki donhom ir-regoli ir-referees, fimt, mhumiex daqshekk ċari. Jiġifieri hemm ukoll il-mod kif jaħsibha dak ir-referi. Jiġifieri naħseb in hemmhekk għandhom jibdew jaħdmu l-isma' għandhom ikun hemm regoli vera ċari l-isma' jekk ġara hekk tittieħed din id-deċiżjoni mhux kif tinterpreta qisek, fimt. Issa tgħid li ma din hija xi logħba tar-robots u hekk. Għax kien hemm immarreġ il-VAR biex inħallu l-interpretazzjoni tar-referi. Mill-banda l-oħra qegħdin jingergru istax ħallejna l-interpretazzjoni, ġifieri issa qas nafu x'irridu wkoll sa ċertu punt qed tifhem. U nemmen li finalment il-VAR isu il-kulħadd qed tolqod xi naqa' tajjeb jew ħażin, jiġifieri jekk tara l-season sieħ inti kull tim ħajkollu momenti li forsi ġew naqa' favoriti u momenti li ġifieri ma naħsibx li Anthony Taylor jiffavorixxi dak it-tim jew il-ieħor. Dak huma naħseb jiena diskors li ikun hemm tajjeb ta' kif fuq il-Facebook u hekk imma ma naħsibx li referi l-intenzjoni tiegħu hija u Alla ħares li jgħod jiffavorixxi jew dan ġifieri ma. Andrew, ħadd kemm nerġgħu fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej. U naħseb waħda mill-isfidi interessanti li ser ikollna ser tkun l-isfida bejn żewġ attakkanti veterani, għandek il-Benzema fuq naħa u lil Robert Lewandowski fuq in-naħa l-oħra. Min taħseb li ser ikun il-plejer li ħajamel iżjed differenza minnhom? Fit-tim, skont kif qed nara kif rajt il-bieraħ, Lewandowski lagħab logħba kbira kien naħseb fuq quddiem l-aħjar plejer tal-Barsa. Palissa jekk ħan nitkellmu fuq form, Lewandowski qiegħed aħjar minn Benzema għalfejn għax Benzema għadu ġej lura minn injury ta' 3 ġimgħat, allura ċertu game rust ikollu. Però mbagħad li dejjem ta' għax ġieli saqsewili, ma tantx inqabbel l-istil tal-logħb ta' Benzema u Lewandowski. Benzema dejjem kien qisu hybrid ta' bejn number 9 u number 10, jilgħab iktar bħala qisu center forward milli striker pur. Lewandowski huwa striker pur. Lewandowski jqodlok fil-kaxxa, fox in the box u b'xi mod isiblek goal mix-xejn. Benzema sena l-oħra hekk kien, però for the most part Benzema jipprovdi apparti milli jiskurja. Lewandowski huwa dejjem lest biex jirċievi ballun biex jifqa' l-asta. Mela, bħal kull ġimgħa wasalna issa qarokna fejn nieħdu naqra l-aħħar aħbarijiet mill-klabs rispettivi illi lejla qed tirrappreżentaw għal daqstant wieħed. Nixtieq li forsi ttuna naqra ħiel fuq l-aħħar aħbarijiet ta' supporter clubs illi l-lejla qegħdin tirrappreżentaw. Kienet tibda inti, Jason u mbagħad Andrew. Jekk jogħġbok. Jiena dejjem ngħid il-partitari tas-City, bħalissa ovvjament għaddej mument tajjeb, allura anki meta naraw logħba jkunu aktar membri, però
kif dan iż-żmien li għaddejjin tajjeb u anke fi żmien li ma nkunux daqshekk, jalla nibqgħu niltaqgħu u naraw il-logħob flimkien u niddiskutu, nitku, neħdu pjaċir u nifirħu mal-gowl. Nitlob ukoll is-supporters tas-City sabiex jisegwu l-paġna tagħna tal-Facebook dejjem updated kuljum. Għandna l-Instagram ukoll ġifieri għamilna page tal-Instagram u anke tat-Twitter. Li wieħed tajjeb isegwiha biex anki jara bħala kumitat u bħala klabb l-avvenimenti li nagħmlu fejn niltaqgħu jista' ġej il-miliet pereżempju. Allura tajjeb illi wieħed isegwi ta' spiss dak li jkun għaddej. Jason? Minna ħati, number one, nħedġeġ il-daw kolla li jżommu mal-Liverpool biex nar il-ħat naqdu fl-imkien, nkunu ħafna nies kif dejjem nkunu l-klabb, ikun hemm atmosfera unika, nkunu kollha f'daqqa, nieħdu pjaċir fl-imkien naraw il-logħba fl-imkien, nsiru nafu għajarej xulxin għax fl-aħħar mill-aħħar. Jien ma niddeqx ngħid li l-ikbar biberija li għamilt kien bis-saħħa tal-futbol, kemm dawk is-supporters li jżommu mat-tim li nissimpatizza miegħu jiena u anke supporters oħrajn ta' timijiet oħra li għamilt ħbieb tagħhom bis-saħħa tal-futbol u dak jiena li hija l-futbol tani identità, ma niddeqx ngħidha. Ovvjament isegwu anke l-paġni li għandu l-klabb l-istess fuq il-mezzi kollha, fuq is-social media kollha. U minn hemmhekk inkunu nistgħu nżommu kollha bħala familja u minn għadu ma naqgħodx magħna bħala membru jersaq il quddiem biex anke jsir membru tal-Liverpool Supporters Club Malta biex il-familja tagħna dejjem tkompli tikber. Andrew? Iva, aħna għandna Facebook page u għandna Facebook group, Real Madrid Supporters Club Malta. Il-membri qed jiżdiedu bil-mod il-mod, kull manna ftit il-fuq minn 100 membru, però l-familja qed tiżdied bil-mod il-mod u issa minn mindu jisu lejn l-aħħar tas-sena l-oħra u anki dis-sena rġajna nibdew niltaqgħu għall-logħob, eċetera, eċetera, u fil-fatt nhar il-ħadd li ġej ħankunu qed niltaqgħu post Santa Venera jismu Bistro 64, pjuttost sar isu wieħed mill-postijiet regolari niltaqgħu fih. U merħba kulħadd li jixtieq jiġi jara l-logħba magħna aħna niltaqgħu regolari għall-logħob, speċjalment l-klassiko mhux ta' minni tlifa ovvjament. Dak kollox. Mela l-aħħar domanda illi għandna hija din bażikament. Għalfejn nhar il-ħadd il-partitari neutrali għandhom jażlu li jaraw fil-Kastendru l-klassiku u fil-każ ta' Jason u ta' Kenneth Liverpool Manchester City. U tinsewx ittuna wkoll il-previżjoni tagħkom għal din il-logħba, hekk jogħġobkom. Darba ser nibda minn Andrew u mbagħad Jason u Kenneth. Mela, il-logħba tar-Real versus Barca qiegħda fit-3:30 u Liverpool u City jekk minn issejjer żball fl-4. Ġifieri minn waħda fl-4:15 tagħkom ta' Spanja u ta' il-5:30. Alright, mela xi ħadd irid ikun hemm punt fejn jridu jixelu il-żewġ screens biex jaraw iż-żewġ logħbiet infila insomma fl-istess ħin. Ifhem, jiena nemmen ovvjament partitaru tar-Real ngħid 2-1 li niġu nirbħuha. Jekk ma nirbħuhx naħseb jekk ma nirbħux forsi niġu draw 2-2. Is-City Liverpool aktar diffiċli għalkemm Liverpool forsi bħalissa għaddej minn żmien diffiċli kompart ma' City form aside dat tip ta' logħob jistgħu jidħlu ishom tkun neutrali, tkun a new start, jistgħu jkunu għaddejjin ħażin ħafna u xorta jirbħu Liverpool u bil-kontra diffiċli naħseb iż-żewġ timiet jiskurjaw. Ħanejt 1-1 draw. Forsi jżommu forsi lemmin jaf. Għalfejn jridu jarawha il-logħba, ifhem, il-Barcellona fuq il-klassiku. Fuq il-klassiku, eżatt. Il-Barcellona wara li firmaw kważi skwadra ġdida tas-sajf, pretendi li l-klassiku ħajjerġa' jieħu ftit spinta għax
ħaddaqqa wara li telqu Messi u Ronaldo kważi fl-istess sena ħassewa anke bħala il-kobor tagħha, xorta tibqa' logħba kbira ħafna, però meta kellna il-klassiko bej 2010 u 2018 ħanejdu hekk. Kellna il-klassiko Real kontra Barça u kellna wkoll Messi kontra Ronaldo. Issa għandna forsi Lewandowski versus Benzema li hija pjuttost interessanti. Għandna l-Pedri kontra l-Valverde, kullimkien issib dawk għandna l-Militaw kontra l-Araujo, ġifieri hemm up and coming stars miż-żewġ naħat, kemm il-Real kemm il-Barça li ħażhom l-klassiko interessanti ħafna. Ħaġa oħra hija li huma draw fil-punti ġifieri min ħajirbaħ ħajkun fil-qoċċata tal-klassifika kompletament waħdu, għanejdu hekk, iżolat. So, Jason. Le, ismani, hija ħasra number one li ħajkolli nitlef parti minn tar-Real għax jiena ma nibdaqx ngħid jiena nsegwi kemm jista' jkun futbol, speċjalment il-liks Ingliżi, Ingliż, Taljan, Ġermaniż u Spanjol dawk huma l-erba' liks li jiena jista' jkun u meta tnejn insegwihom. Jiġifieri ħatkun ħasra għax logħba bħal l-klassiko min iħobb verament il-futbol. Hija ħasra li jitlif anke jekk iż-żewġ timijiet ma jinżlux fil-ground għax tant ikun hemm spettaklu sabiħ anke qabel il-logħba illi hija ħasra li xi ħadd jitlef spettaklu dak it-tip ta' spettaklu. Ġifieri l-klassiko huwa magħruf għal dawn l-affarijiet. Rigward il-logħba tal-Liverpool nemmen l-klassiko d-darba ħatkun bilanċjata ħafna u nazzarda ngħid li d-darba tispiċċa fid-draw l-klassiko. Rigward il-logħba tal-Liverpool il-fatt li hemm pressjoni fuq il-Liverpool, il-fatt li l-Liverpool ħajkunu home. Il-fatt li ġejjin merran li forsi kienu xi ftit deludent il-Liverpool nemmen il-ħadd il-Liverpool huma l-okkażjoni nemmen li ħanaraw il-goals fiha l-logħba u jkolli nagħti riżultat nemmen li Liverpool jirbħu bl-iskor ta' 3-2. Biss bħal madna l-ewwel u bħal ma qal tajjeb kienet hija logħba miftuħa l kull tip ta' riżultat, jiġifieri jista' jkun il-riżultat qas jiżblokka, però nemmen serjament illi ikun hemm sblokk u nemmen il-riżultat ħajjiġi dritt u issa naraw xorta maybe the best team win għax finalment dik hija l-isportività u nitilqu minn hemmhekk. Għalfejn taħseb li għandhom jaraw il-Liverpool City n-nies? Ismani, Liverpool City għandek krema ta' players fiha, ġifieri l-ewwel kienet qal ma tantx għandhom bankina twila, però fir-realtà kull tim ikollu l-injuries jekk tara t-tim tas-City first 11. Għandek insar Haaland, għandek De Bruyne, għandek il-Cancelo ġej mal-linja l-ħin kollu, għandek players li verament ammira tarhom jilagħbu. Minn banda l-oħra Liverpool l-istess għandek players ta' kalibru li issa ilhom ammont ta' snin jilagħbu 4, 5, 6 snin mal-klabb. Allura ħadu nejn kbir mal-klabb bħal mumma Salah, Van Dijk, Henderson. Jiġifieri nemmen li logħba bħal dik hija logħba li suppost fuq il-karta għandha tagħti spettaklu garantit il dak li jkolli jkun qed jara l-logħba. Kif nisperaw li ħajkonna nhar il-Ħadd u kif ġaet ta' Antonello. Maybe the best team win and the best team hopefully would be Liverpool. Fingers crossed. Kienet? Għana naħseb jina l-supporters għandhom jaraw l-għamil tal-klassiko għax dejjem il-klassiko ġifiri għandek Barcellona l-aqwa żewġ timijiet ta' Spanja għandhom ovvjament jiġbdu ċertu supporters. Mill-banda l-oħra, il-partitarji nifhem li neutrali jaraw Liverpool City għaliex dal-aħħar snin kienu l-iktar żewġ timijiet konsistenti u iġġieldu biex ngħidu hekk għal-lig. Ovvjament il-lig Ingliż huwa magħruf bħala l-aqwa lig għax għandek ħafna timijiet anki dawk li jaqgħu li sar jiġbed ħafna players anki barranin bħalma kien hemm fin-90s l-Italja pereżempju, ħafna mill-players qegħdin jażlu li jmorru l-Ingilterra. Allura ovvjament l-aqwa żewġ timijiet ta' dawn l-aħħar snin li kien hemm fl-Ingilterra nifhem li n-neutrali
Ġvina għandna fanki nies li jsegwu l-futbol Taljan u hekk jgħidulek isma' meta ħejna Bussit jew il-Liverpool jien nipprova narhom għax għandek futbol miftuħ, espansiv, ammont ta' goals, allura dak li jkun jixtieq jara l-ballun forsi tilgħu nieżel. Il-previżjoni tiegħi ta' riżultati naħseb illi l-klassiko kif rajna sena l-oħra l-Lavolja ir-Real rebħu Champions League u anki League, il-Barcellona xorta away il-National jirbħu ġifieri allura huwa riżultat imprevedibbli wkoll. Mill-banda l-oħra Liverpool City naħseb illi draw huwa l-iktar riżultat li nara, infatti is-sena l-oħra kemm home u anki away il-riżultat spiċċa ta' 2-2, ġifieri ma nafx ma nistax nifhem donnu insomma iż-żewġ timijiet jippruvaw ma nafx, wieħed ma jkunx aqwa mill-ieħor, hemm ċertu ħbiberija wkoll bejn Klopp u Guardiola ma nemminx li tim ħajumilja lill-ieħor, ma naħseb li daqshekk possibbli, ġifieri ma narax pereżempju riżultat ta' 4-0 jew 3-0 pereżempju. Imma rridu niftakru wkoll li dakinhar mill-Liverpool kellhom il-backline ta' wara Van Dijk kollha injured, ġifieri rari tinserta kif kienu żventurati l-Liverpool dik is-sena meta kellhom l-erba' ta' wara kważi kollha meġġajn u għal tul ta' żmien, ġifieri naħseb li kienet ir-raġuni u jidhirli wkoll li qatt kien hemm supporters fil-ground ukoll imma dik għamel ix-xjert fiha. Meta wieħed taħares lejn dawn is-snin kollha rari nerbħu f'Anfield, ġifieri jista' jkun li sta anke b'Haaland illi fejn qabel konna noħolqu ħafna chances u naħlu ħafna chances iftakar is-sena l-oħra fl-ewwel half li s-City konna ħafna aħjar mill-Liverpool. Imma xorta spiċċajna fi draw. Din darba għandna l-striker illi ma l-ewwel nofs chance b'xi mod jiskodja, ġifieri jista' jkun hemm dak l-effett ukoll ta' Haaland, ġifieri jista' jkun logħbiet bħal dawn l-effett jew ikun ikbar. Mela, grazzi lil Andrew, Jason u Kenneth tal-lejla attendew għal-program tagħna u grazzi wkoll tmur il-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks, Boutique Gym u The Barber Room. Nħeġġukom biex tkomplu tużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lilna il-tim tal-kamra sportiva biex ukoll komplu jtella l-ħafna kontenut li tista' tgħid qed intellaw kważi kuljum. Il-program tan-netwerk tagħna għal tmiem il-ġimgħa li ġej għada fis-sitta fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube joħroġ il-video ta' reazzjoni ta' Kopajt Chris li qed taraw hawnhekk rigward il-logħba Rangers Liverpool ta' nhar l-erba' li għaddew għal daqstant dak huwa għal għada fis-sitta fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn ukoll daqs nofsija 3 kwarti oħra jekk forsi nħabtu l-programm minn issa ser issibu il-programm botta u risposta kif ukoll il-kontenut kollu li noħorġu minn żmien għal ieħor fuq din il-paġna ftit momenti wara li joħroġ live fuq Facebook Live għalkemm ukoll ser nibdew naraw kif se nagħmlu biex nkomplu nkabru din il-paġna u ċertu kontenut bħalma ħajġri għadha b'Kopajt Chris joħroġ direttament minn fuq il-YouTube channel tagħna. Il-xandir diretti tagħna u mbagħad ikomplu nhar il-ħadd fid-9 fejn ser ikollna l-ewwel minn żewġ programmi tas-sensiela Mix Zone fejn fihom ser ikollna l-reazzjonijiet għall-logħbiet Torino Juventus flimkien ma' Mark Xkembri dik se tkun xandira rekordjata. U mbagħad nidħol jien f'xandira diretta għal reazzjonijiet tal-logħba Inter Salernitana u jala Ġud Kawki bil-reazzjoni għall-logħba Manchester United kontra Newcastle. Imbagħad it-tnejn fit-8 Kopajt Chris jerġa' jidħol fix-xena bil-tieni programm mis-sensiela Mix Zone u l-kummenti ta' reazzjoni għall-logħba Liverpool Manchester City
jala Clayton Zamit ċomba bir-reazzjonijiet tal-logħba Verona kontra Milan. Il-xandir tagħna mbagħad ikomplu il-ħamis fejn il-pjan huwa li nagħmlu programm fuq il-kampjonat BOV Premier, il-programm li mistabotta u risposta. Jien qed nispera li l-inviti li se noħorġu jintlaqgħu għaliex ovvjament kif konna qed naċċennaw xi ftit tal-ġimgħa ilu sibna diffikultajiet kbar biex nagħmlu programmi fuq il-BOV Premier League. Nisperaw li din id-darba jkollna xorti aħjar li aħna ovvjament vera li maħniex xi wieħed mill-istazzjonijiet il-kbar, imma fil-ftit tagħna rridu nippruvaw nagħmlu wkoll programmi li jkunu varjabbli u wkoll għalfejn le nitkellmu wkoll fuq il-logħba tal-futbol fi skala nazzjonali. Bil-pjesa kemm nerġgħu niltaqgħu għal nhar il-ħadd li ġej għal programm Mixzone, jien Antonello Bela ma tfadalli xejn nżid nifnedilkom grazzi tal-lejla kontu magħna, il-lejl tajjeb u ukoll nistedinkom biex tkomplu issegwu il-programmi kollha li qed ikollna fuq il-netwerk kollu tagħna tal-Kamra Sportiva. Ħudu ħsieb. Botta u risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.